L-Alleanzi kontra l-Faqar kontenta ħafna li illum preżentajna dan il-proġett flimkien ma' Workers Union u l-graffiti li l-għana ħari tijaw u għali inħarsu mill-lenti differenti lejn il-faqar u l-kawza u l-kawzi tijaw. B'dan il-mod nkunu nistgħu niġġieldu il-faqar b'mod aħjar policies ekonomiċi u soċjali li jagħmlu sens għal kulħadd. L-ekonomija timxi l-qudiem jekk kulħadd jimxi l-qudiem.